ċertu persuni tikollhom jippużaw bħala manikini tal-karità. Dan m'għandux jibqa' jseħħ għax aħna persuni li għandna kontroll fuq ħajjitna u ma rridux inkomplu nidhru li aħna persuni inqas ix-xurtjati. Kliem iċ-Chairman tal-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità Oliver Scicluna waqt it-tnedija tal-kampanja Here We Are. Is-soċjetà tibda tħares lejna bħala persuna, naf li avvanzi għamilna però fadal ħafna fej naqtfu u mhux tħares lejna biss bħala persuni b'diżabilità, ġifieri aħna bil-potenzjal differenti tagħna kapaċi nkunu parteċipi fis-sħiħ fid-deċiżjonijiet li ttieħdu mhux biss kemm fil-konfront tagħna ma anke f'setturi diversi oħra. L-iskop tal-kampanja edukattiva huwa li twassal leħen tu ugwaljanza fil-waqt li persuni b'diżabilità ma jibqgħux ikunu murija bħala vulnerabbli u dawk li dejjem jittalbu. Il-problema tagħna hija li aħna nippruvaw naqtfu l qudiem biex iwasslu ċertu messaġġ pożittiv li aħna dinaw nirridu ngħixu indipendenti bis-sapport adattat għal min għandu bżonn, però mbagħad insibu persuni xi kultant b'diżabilità stess li jilagħbuha stess tal-miskin u dik tkun qed titfa' dak ix-xogħol kollu li qed nippruvaw naqtfu aħna għalih tkun qed titfgħu lura. Il-President Mary Louise Colleiro Preca appellat biex bħalma diġà jsir fix-xogħol tal-Presidenza, il-postijiet ta' xogħol ma jibżgħux jiftħu l-bibien tagħhom għal dawn il-persuni. Filwaqt li temmet tgħid li Malta għandha servi ta' mudell tal-inklusività u tad-dinjità.